Dan il-program se jiġi mossa lilkom grazzi għal Derrick Garden Center, Pintonino Restaurant u Mikabli Spersions. Melo, ġajna wasanna fi program ieħor, program kuluri verament varjati hawnhekk nistgħu ngħidu, ħanipprova nitkun naraw bdekkina bejn portaġ dejjem, però qed naraw pjanta partikolari. Li din pjanta għandha dak il-kulur li huwa aktar jispikka. Għaliex x'inhi r-raġuni fejn forsi qed naraw anke mal-abjad u anke l-viola u aħmar. Għawek Kevin, għawek ninsabu f-sara sabiħa għal-pċiklamini. Pċiklamini, apparti li għahda mil-pjanti. Apparti li għahda mil-pjanti favoriti ti għaj, jazgur pjanta favorita maħafna trasportaturi taħna mal-tinu għawċin. Għalix, għax apparti kif qed tgħid inti, Kevin, iżbuħija tal-kulur, tal-fjuri li fija, għandek iżbuħija tagħha, is-sempliċità tagħha. Hija fjura sempliċi kif qed tara, xejn sofistikat biex ngħidlek, għandek tzok twil u fjura jsara sal isfel tiftaħ, imma iżbuħija tagħha hija l-kulur, l-kuntrast. Iċ-ċiklamina, Kevin. Projbet itkellmu kulur wieħed għal kull pjanta differenti. Għal kull pjanta eżattament. Għandek l-abja tal-ieħ, l-aħmar tal-ieħ. U mbagħad jeżistu anke varjetajiet li kollok il-fjuri b'ġiex kuluri, pereżempju roża bl-abjad, aħmar bl-oranġo, jeżistu anke kulurek. Imma ġeneralment iċ-ċiklamini hija magħrufa li tkun pjanta kif qed naraw hekk. Din hija basla. Ja basla tista anki ja u kol tip ta' pjanta. Ja tip ta' pjanta, le ja pjanta tinżera miż-żerrija, vordiri, vordinti, inti kollok il-fjura tinxef, tiddakkar, tagħmel żerrija żgħira daqs piżella biex intik eżempju, u mbagħad iżgħid tista' fir-rebbija tista' tinżera u jkollok il-pjanti oħrajn. Daw il-varjetajiet li qed naraw hawnhekk, dawn huma kollha hybrids, dawn huma kollha ngħidulhom aħna man-made varieties vordiri huma għax fl-habitat tagħhom naturali. Jikbru iktar, preżempju anke Malta jikbru fis-salvaġġ, ċiklamina għandna postijiet fil-kampanja fejn jitilgħu fis-salvaġġ, imma ma jkunux kbarek, ikunu varjetajiet irqaq, forsi naħalu tas-sera ma ta' kien narahom iktar quddiem, hemm anke razzis minnhom li huma fjura żgħira u daw jikbru kullum kien. Issa apparti Kevin li daw jikbru kullum kien ċiklamini, aħna daw jikbru anke fil-klima tajba ta' Malta vordiri. Is-sigrit taċ-ċiklamina huwa li huma jridu l-kesħa. Infatti qed tindunaw hekk għalkemm qegħdin ġu serra imma hawn l-arja hawn sħan imma hawn arja qed tifhem hija xibka mhux plastika dawn iktar ma jkollhom kesħa ċiklamini iktar ħajżbieħu. Mela qed ngħidu sew li hija pjanta bħal di tarmi iktar fjuri iktar fix-xitwa milli forsi. Hija propja kif suppost in-natura il-pjanta toħroġ il-fjuri fir-rebbija. U mbagħad tagħmel dak ix-xarejn tliet xhur. Jissu sa meta tiġi dik is-sħana sa lulju, jagħmlu l-fjuri, u mbagħad il-pjanta tibqa' ħadra, forsi ma tellax fjuri, jew ma tellax kemm suppost fjuri ta' xi fjura l-ewwel hemm, imma mbagħad xi ngħaġek saħ it-temp għal Novembru, Diċembru, aħna Malta dak it-temp dak iż-żmien se qabad iksaħ jisu ħadd ta' miliet, jitarġa' tibda jtella' l-fjuri għax-xitwa vordiri. Tajjeb, qed naraw din il-pjanti wkoll għal vera naf li qegħdin f'serra ġiru vera organizzata u saħlija il-pjanti l-mod kif huma miżmumin, nistgħu ngħidu li huma mod formidabbli ħafna. Però qed naraw il-pjanta qed naraw dak qisu il- spaghetta speċi ħanta u di hemm ma' kull pjanta, però qed naraw kważi qisu bej waħda jew tnejn għal kull pjanta. X'inhi eżatt, x'inhi s-sitwazzjoni? Di hawnhekk peress li hawnhekk qegħdin ġu serra tal-growers fejn jitkabru ċiklamini, ovvjament bħal kull inkwa pjanti oħrajn kif kien anke forsi fi żmien ta' qabel punzjetti u pjanti oħrajn li rajna anke fil-passat huwa
li l-ilma, l-ilma jaddi minn ġu l-pipe u jiġi bit-timer jissaqqax biex jissaqqax waħda waħda hija problema. Għal l-ilma jkollhom irregolat. Ma jiġi bil-pipe l-ilma jipprova joħroġ. Ma esattament, lele ma tistax għax iċ-ċiklamini hija waħda mill-pjanti ma tantx toħol l-ewwel ħaġa anke l-wera jista' għandek iktar ċans li tella l-mart tal-moffa tal-botrytis jomordu lek blum dita. Issa aħna hawnhekk għaw inqasum dita milha fil-gżira Maltin, qed tifhem. Imma xorta qed tinkoġġorixxi inti ċertu mart tal-moffa, speċi anke Malta aħna importanti kemm jista' jkun iċ-ċiklamini ma nxarbuhomx. Imma tgħidlek qegħdin barra ma bin-nida jixxarbu ma dawk almenu qed ixxarbu naturali mhux inżidulhom l-ilma aħna. Ma jfissirx lek dan qed ngħidlek matul il-ġurnata qbadt il-pipe u laħlaħthom bil meħed tagħmel ħsara, imma mhix tip ta' pjanta li toħogħos tissaqa bl-sprinklers bil-frifet tal-ilma fuqha. Allura l-ilma hawnhekk jiġi mqassam minn ġur pipijiet u mbagħad minnhom joħroġ dal-pipe l-irqiq li qed naraw anke dripper hawnhekk qed joħroġ id-dripper hawnhekk li l-ilma joħroġ anke l-fertilizzant. Dan hawnhekk ikollhom sistemi ta' tankijiet kbar jkunu bid-dal-uters. Jitfaw l-ilma u l-fertilizzant inħallat ma l-ilma u jiġi regolat kollu. L-fertilizzant ikun ġaqjat ma l-ilma. Jitfaw l-ilma. Per eżempju, aħna Maltin nafu li hemmin per eżempju jitfaw l-fertilizzant qabel fil-pjanta. Idealment, għamil darba, għamil darba. Hemm ħafna modi kif il-fertilizzant jiġi applikat. Jista' per eżempju kinti għandek jinnaf għalqa kabocċi, xejjex, xerdu u saqqi fuqu. Tista' tgħaddih ma' sistema ma' drip ma' l-ilma kif inhu hawnhekk. Għandek it-terf xerrittu bidejk u ftaħt l-ilma fuqu. F'dal każ dan jużaw fertilizzanti jkun jista' jkun liquid jew powder form, jitħallat ġu dal-juter, ġu l-ilma vor diri, u dan jiġi imqassam minn ġu l-pajpiet tal-ilma. Issa s-sigrit tal-fertilizzant huwa r-regolità tiegħu. Tixtri pakett fertilizzant jew xkora jiddependi kemm għandek ġnien kbir. Jgħajlek isma, il-fertilizzant applikaħ kull 15 u għek suppost, timxi skont il-regoli, l-instructions li kollok fuq il-pakket, fuq il-border, fuq il-kaxxa. Importanti li mux ninsowom, għaxa ħafna jgħajlek isma, l-lum tajt fertilizzant, suppost tajt 15 oħra, insejt u mbatt tajt innaf xar ieħor, per eżempju. U mbatt xar ieħor najt ħan irdoppja d-doza biex impatti għalli ma tajt, mux tajjeb. Infatti, f'postijiet bħal daw fejn ikunu speċjalizzati f'dat tip ta' mestier ta' growing, ikunu growers biex niftehmu, idealment il-fertilizzant jiġi mogħti kuljum imma doża veru baxxa. Fuq jekk inti suppost tagħmel għall-argument 10 ml ma' litru ilma kull 15 huma li jagħmlu jagħmilek 1 ml ma' litru ilma imma kuljum. Inti qed tagħti. Flokit jaqsmu fil-ġimgħa jew kull-15 qed toħu kuljum. Biex hu minn ħadd jew dik hija l-aħjar sistema biex jitek kollok riżultat professjonali. Daw jistgħu jagħmlu hekk għax daw qegħdin ġu serra u għadhom il-makkinarju u għad tapposta għaw dal-juter. Inti ġu dar ma tistax tagħmel hekk. Eżattament, inti ġu dar. Eżattament. L-affarijiet tagħha li ovvjament jkun isiru. Però fatt laqsi meta saqqi erba' pjanti li għandi d-dar vordi ma għax jiena saqqihom inħallat il-fertilizzant. Kull 15 ġu fl-xkun tal-ilma u ġu watering kien u ntih. Imma meta kollok struttura bħal di u jkollok sistema skużani, fejn l-ilma jiġi mqassam minn ġu l-pajpiet, dik jiġi mqassam regolarment baxxa u kuljum. Biex inti toħroġ ir-riżultat massimu li tista' minn ġu l-pajpiet. Mela, semmejt qabel il-problema ta' ċertu wera li jkollhom il-moffa. X'inhi jażgħaddi l-kwistjoni li anke kif qed naraw minn naħa tagħna li forsi min ikollu d-dar partikolari ma jistax ikollu għalkemm huwa importanti li forsi jekk inti għandek ġnien partikolari għandek terf li qed tipprova titfa' dak l-ilma li joħroġ ikun programmat. Imma meta jkollok dat tip ta' sistema, all right, ma mhux se jkollu dik il-problema tal-moffa fuq importanti li daw il-pjanti huma affarijiet ħajjin, tifhem l-importanti meta naraw xi ħaġa mhux tas-soltu. Palma wkoll bniedem uman. Palma uman, qed meta naraw xi ħaġa mhux tas-soltu. Aħna rridu nikkurawha mill-ewwel, ma ħallux l-ewwel ilma qed tidħol gravi u ma tipprovaw kurawha. Jekk aħna pereżempju noħdu il-pjanta li waħdejja hawnhekk, noħdu ċiklamina sabiħa li tini l-dak li noħodha miegħi fil-kamra għallejla, x'għas kemm sabiħa. Meta jtik, meta jkollok pjanta bħal di, unti tista' tara għandek il-weraq ħodor sbieħ, dawar werqa minn taħt m'għandekx mart ġu fiha, il-pjanta hija b'saħħitha m'għandekx tbajja, anke l-kulur. Anke il-kulur jurik il-pjanta hija b'saħħitha, tista' tara anke l-weraq huma wifqin huma sbieħ. Hemmhekk il-pjanta hija b'saħħitha. Issa, dan ovvjament, kull inkwa tip ta' pjanta
għandu l-edowa tijaw fil-ħajja, vordi, dan kif aħna jenna fil-Umani għanna l-Martana, l-edowa tagħna, il-pjanti għandhom l-edowa tagħhom. Issa, meta ħanna importa naħseb waħda l-ikbar għadu li għandu l-pjanti huwa x-xemx, li tfax. Mhux bil-fors, le, mhux bil-fors, mhux bil-fors huwa x-xemx, x-xemx hija neċessarja, hija neċessarja. Ma x-xemx qawwija mhijiex tajba laqas. Ħa ngħidlek, x-xemx qawwija mhijiex, imma mbagħad għalhekk id-dinja maqsuma f'reġuni, hemm ċertu pjanti, pereżempju tieħu d-deżert, x'għex fid-deżert, jgħix il-kaktus. Għax jgħid ix-xemx. Jekk inti tmur l-Ewropa l fuq fejn kemm jaraw xemx, jgħixu tip ta' pjanti li huma adattati għal dak l-ambjent. Biex dik eżempju, aħna qegħdin sqallija hawnhekk, hawnhekk qegħdin ingħaħad tisfel ta' sqallija, ingħaħad ta' pozzallo qegħdin. Hawnhekk huwa kważi kważi anke tara l-pajsaġġ, il-pajsaġġ tista' tgħid li qed Malta, tista' tgħid qiegħed ħaddingli biex ngħidlek, qiegħed propja Malta. Imma xorta l-istruttura tal-ħamrija li għandhom, kif imagħmul l-ħamrija tagħhom mit-tip ta' blat li magħmul. L-ilma li għandhom, il-ħamrija li għandhom, huwa wkoll differenti. Din inti kemm il-darba semmija Melo fuq il-kwistjoni, speċjalment anke meta konna niffilmjaw postijiet oħrajn, speċjalment meta konna nkunu vixin l-Etna, koda li l-ħamrija tal post hija differenti. Anzi ġiri tajt anke jekk taqbad xi ħaġa tniżilha miegħek u tipprova tagħmel xi ħaġa hija kompletament differenti. Eżempju, Malta, hu Malta, sa Malta hija propja gżira, żgħira blata, żgħira ġo nofs il-baħar. Jekk tuħu Tmurt tarraba, tinħat għal-imdina, il-ħamrija bajda, jisa ta' din, ma xorta jgħu ċertu pjanti fija, jisa ramel tal-bini. Tmur innaħħa tal-gargur, infatti għedok il-Malti għajlek il-ħamrija ħamra ta' ħararaw, għetti fejn vordi, fordi, hemmhekk hemm ħamrija ħamra, grassa u taflija. Issa għad najdu f'temp ta' f'kustjoni ta' ftit kilometri, vordiri, hemm varjazzjoni. Immaġina sqallija li vordi da' f'kull pajjiż għandek l-istruttura tal-ħamrija u tal-għamien differenti. Fil-kastana Malta, xinu ma l-ikbar edewa għal-pjanta partikolari? Fil-mni. Nasib immaġina li għal-kull pjanta għandek xi ħaġa. Aħna l-ikbar edewa li għanna u apparti li aħna għanna għedin gżira, ġunofs il-bahar. Għanna problema ta' r-riħ. Il-riħ il-ħakna, immaġina di Malta għandek il-riħ il-ħakmi kullum kien. Għawek umma s-għalli għandhom protetti mill-Italia, protetti mill-Etna, għetifim umma għedin ġul-pajizi, jiktar ma titlal fuq iktar għandek il-kenna, għana għedin għanna problema tal-maltempijiet. It-tini problema li għanna li 90%, 90% ta-raba tagħna miex font ta' ħamrija. Għawek mit inti għed f-postijiet għaw ġul-Italia, għum ġul-Italia, somma fl-Europa kolla, issi postijiet fi ħamrija, għanki mita jibnu, għassi subuħ il-blat, jibnu fuq il-platforms, fuq il-piles, taffer kem taffer ma sibx. Ħana Malta jekk isib ġinien li għandu metru ħamrija, inti tista' tgħid li wara lak hemm, inti fortunat vordiri, vordiri. U tajb li ngħidu li ħana Malta anke timxi fil-pajsaġġ ħafna mill-lili. Waħda mir-reġunijiet anke. Eżattament, dik hija waħda. Naraw pjanta partikolari hawnhekk ġewwa sqallija ħana naraw waħed titla' tal-mod allura però. Ħana Malta fejn sib ċertu ħamrija huma fil-widien. Il-pjan lili ikolla tista' tgħid huma man-made fields, huma magħmulin mill-umani, fuq m'hemmx ċertu ħamrija. Umbagħad l-aħħar l-ikbar problema hija l-problema tax-xita. Aħna Malta ġeografikament fid-dinja qegħdin żone 11 u żone 11 aħna niġu semi desert. Sqallija li hija ftit kilometri l bot minna mhijiex żone 11 qiegħda żone 10. Għandhom iktar xita minna, aħna tista' tgħid Malta għandna klima għandek sitt xhur xita u sitt xhur xemx. Issa tnaqqas l-awle minn hemm qegħdin vordiri. Infatti għalhekk waħda mill-liġijiet li kienu għamlu grammastri ta' matemż mill-antik kienet li kull kostruzzjoni li tittinbena jrid ikollok riserva ta' għalmenu sitt xhur ilma taħt id-dar tiegħek jew taħt il-kostruzzjoni li tagħmel. Għax il-problema tal-ilma kien tiżisti minn dejjem. Illum ovvjament illum mod żgħira illum hawn il-pjanti tal-ilma. Għanna sistemi mod ieħor vordi. Ma xorta, huma mamul qed ta' kost. Darba jsostnu li għadha bitada l-ilma dejjem nieqes u dejjem hija problema. Problema oħra li qed insibu li kont qed titella l-ilma minn taħt l-art vordiri qed inħassru jew ħassarna il-water table ta' Malta vordiri u l-ilma qed jitla' sul-mastru, qed jitla' mielaħ. U ċertu tip ta' pjanti ma jistgħux jissaqgħu bil-ma mielaħ. Dan jekk inti għandek daw serra bħal dijaw, kanna serra biċċiklamini, per eżempju, daw irridu ilma tajjeb, mhix problema. Jekk jien għandi għalqa biss iġra taż-żebbuġ, nista' saqajja kull inkwa tip ta' ilma, ma jfissirx jekk inti aħli ilma tajjeb ħamel ħażin, imma siġra taż-żebbuġ u l-fikus ħafna siġar oħrajn jgħaddi kollox għalihom vordiri. Kemm xorta li l-ma tajjeb huwa neċessità. Melo, pjanta bħal di, ma semminix fejn il-mara tad-dar għandha żomm li tibta pjanta jekk huwiex post huwa għal ġewwa u wiex post huwa fi ġnien. Jew inkella post li forsi jkollok bżonn naqri iktar dawl, però
timmodera b'tal mod. Ekku, infatti konġalija, għadjalmet, meta nixtru pjanti bħal dawn mill-ħanut tal-pjanti mill-garden center, mill-supermarket, minn fejn nixtruhom, il-werqa sabiħa qed tinħas. Importanti li wieħed, jgħid ara jiena oġbidni dil-pjanta għandi post għaliha fejn nagħmilha, għandi location, pjanta mhijiex inkwatru, oġbidni ħammur id-dar ngħid faħa qiegħda, qed tifhem din wieġed ħaj. Kevin, dopo meta għandek għasfur, biex t-tfaw f'kamra taħt it-tarax fidla, t-tfaw x'imkien għall-arja, jew fejn daqs xemx, huwa annimal ħaj, qed tifhem, u issa hija l-pjanta hija xi ħaġa ħajja. Allura, idealment, meta ġod trid ta' pjanti, dejjem insaqsu. Illum ħafna, mezzi biex issaqsi, illum tista' tiċċekkja fuq l-internet, programmi kif qed nagħmlu aħna, edukattivi, fuq ir-radio, illum minn ma jsaqsix għax ma jridx. Naħseb jiena illum il-ġurnata tant għandna invażati b'informazzjoni li kif semmejt int internet għandek issaqsi, għandek radio, affarijiet oħra hawnhekk, però min ma jrix l-informazzjoni naħseb għax ma jrixxu eżattament. Però jekk ikollu problema, ovvjament dejjem għandu jista' jara tip ta' programm minn naħat għandna anki nagħmlu aċari dawn il-programmi. U koll għed intellaw manki fuq il-YouTube ġvista jekk jitfa fil-ġin ta' Melo u jara t-tip ta' programmi, kull program li għed intellaw għahna misqallija jistaw jaraw ħafna informazzjoni relatati fuq dawn għal-pjanti. Infatti, biex nġan mistoqsija li għamitli fuq ċiklamina, hija pjanta li t-daw tajjeb u il-ma tajjeb. Bita għedu daw tajjeb, jħana post ideali għalija ċikla biex nservuwa u ġowa f'daw tajjeb jew kella fuq ħoġor it-tieqa. Li kollha dawl. Imma importanti li nagħmluha f'location, f'pożizzjoni li tara x-xemx ta' filgħodu, north facing. Għaliex għax bordajna du tiġi x-xemx filgħodu ta' mesa l-offsinar u s-sija. Għax x-xemx ta' l-offsinar, orajt illum forsi ġejja xitwa mhux qasek ħażin, imma meta tibda tħollok Marzu April, x-xemx tibda tisħon, jitħa jkollok problema li wara ħġieġ ħadd tiġi salenti u ħadd tiġi longa għax jitrid l-arja. Importanti post. Anke aħna ġieli ngħidu għor nofsinhar iktar qabil il-ħedlam. Ekku. Għax tant tkun qawwija li mhix tajba l-ħadd. Eżattament, Mbagħad meta din gawdenja, dit għandek l-isbaħ kull sabla pożizzjoni tajba ġuddar. Għandek garanzija l-isbaħ 6-8 xhur dejjem ittella l-fjuri. Meta jkollok il-fjura fjura ħażina, inti kieta taqba titzok u tneħħilha l-fjura għax jidejjem ittella meta tifatt anke forsi mbagħad inġibu daqsxejn ta' close-up għandek kif qed taraw kif għandek il-blanzun jarhom. Il-ġin minn kullum kien jarhom dak huma dak il-mibrumin l-isfel hekk huma blanzuni fjuri ġodda il-ġin kollha u jdejjem ittella fjura u fatt għandek waħda ħilġawek. U dejjem ittella fjura. Għan importanti li pjanti nikkurawhom. Il-pjanti Kevin jindunaw, il-pjanti bħala annimali, meta inti qed tikkurhom qed tagħti kasom, issaqihom, għandek it-trapp imsaħħthom, neħejtulhom. Il-pjanta ħadd mhix ħadd kelmek ħadd tgħidlek grazzi, imma s-sodisfazzjon ħadd tiegħulek bl-apparenza tagħha. Dik ħafna nies jisom ma jemmek. Meta tara pjanta li tella l-iktar fjuri, qed tgħid isma' inti tuħossibni sew. U qiegħed f'ambjent tajjeb vor diri, u qiegħed inti kien riżultat l-instantik. Melo, jien nirringrazzjak li jgħajġaj kon magħna llum għall-programm ieħor b'informazzjoni iktar relatati minn fuq dawn il-pjanti, programm fejn qed naħna minn ġewwa sqallija qed nagħtu iktar informazzjoni fuq pjanti bħal dawn. Kuluri differenti, pjanti li forsi anki forsi Malta m'għandniex. Però aħna min-naħa tagħna niġu ntaqgħu miegħek il-ġimgħa dieħla, jien min-naħa tiegħi ħad ninżel lura Malta u naraw ħad niltaqa' maċ ħalli ħa nara xi preparazzjoni llum ta' plat partikolari li ħajamilha. Nsellim lek ċal? Nsellim li lek kif. Programm ieħor illum, preparazzjoni bit-salzet jidher żgur. Iva, iva. X'inhija preparazzjoni tal-lum ta' dal. Nagħmlu platt tipikament. Malti naħseb, eżatt, għedna l-salzet, wet nara ġbejna. Malti, ġbejna tal-bżar, ħabaq, tew u peperonċino merħu daqsxejn salsa. Ħankunu kif għandna l-ġimgħa l-oħra kif nkunu sempliċi. Xo għati prova. Dak għalli jimtana, għana biex nuk jemmin bravu jim biex nsajja. X'tib ta' ġin ħan użaw darba? Jiena ħan uża fettuċċini għas sempliċi raġuni kif li għanna l-ħin. Għax jekk nista' nitfa' ġin oħra, imma ġin oħra li 9 minuti. Għaliex, il-fettuċċini idu minn inqas para ħin? 3 minutes kif. Kemm? 3 minutes. 3 minuti biss. 3 minutes, dik iddum. Xi ħaġa ma konx nafa di. Dik iddum 3 minuti għax mamula. Jiddependi x'tixxi kif. Jiddependi x'tixxi għax hawn
fettuccini li huma magħmulin mit-tqbiss, allora dak se jdumu palma jdum l-ispaghetti, palma jdumu l-lingwine. Imma din peress li magħmulha bil-bajt u smit. Ma tħuħux ħin, kjef? Ma tħuħux ħin. Ma tħuħux ħin. Allura... Ma mħuċna fali jiddum 3 minuti, bħessi ċibija, l-ħrajn, għandek bej 7 minuti u 10 minuti. Eħe, għedin bil-lingwina, għaw lingwina ta' ditta partikolari tħuħu 10 minuti. Spaghetti ta' ditta partikolari tħuħu 8 minuti. U ma tħuħu frisk, mbad? L-istess bħalla jgħu. L-istess bħalla jgħu. Sibtu jgħu ktar forsi ktar? Le, frisk ma jgħuċ ħin laqqas. Jekk ma jkunx mamul mittiq biss, jekk kun mamul mittiq jgħu l-ħin. Differenti. Mela ċar jinsenħali għal-preparazzjoni minna ħatijak, ovvijament iġin ta' għamlek. Għankunu sempliċ, għannu rjam vera ħafifa. Ta' għamlek ta' għadan kuku għan niprofaw nara dalikat. Iselim nek ċar. Mela. Mela li sen għamel. Għanneħi il-rita ta' barra ta' salsetta. Di importanti li n-neħwa għax tirdum blanna. U tista teħilleg u kolli. Ta' xejn zejt olive oil sajra u tfajt it-salsetta. Issa importanti li t-salsetta inkissuha. Ħalli tmurinna mal-aġin kollu. Dawn huma riċetti appetituża ħafna. L-istess bħal tal-ġimgħa l-oħra ma nużawx ħafna melħ miegħu dan il-platt ta' ġi għax tiġi għandna t-salset Malti li huwa ikun mejjun ħafna fuq il-melħ biex iżhom ma jeħżinx biex ngħidu hekk. Ħa nitfgħu daqsxejn żejt għat-tew. U daqsxejn imbit abjad. Ħanitfa' l-aġi. It-salsa tat-tadam. Mela, meta nitfa' salsa u kull darba nitfa' l-ilma, ir-raġuni apparti biex inġebbet il-salsa tiegħi, l-ilma ineħħi l-aċidità tat-tadam. Meta taraw dan il-movement li l-ilma taraw ħibaqbaq, kif jiġi jibda jibaqbaq, dak ikun qiegħed ineħħi. Itajja l-aċidità tat-salsa tagħna. Ħanqad taf titħabbaq. Ftit żgħira melħ u ftit żgħar aħmar. Dawn it-tnejn min ma jistax jogħġhom jista' jevitom. Jew minn idejq u l-melħ għax il-riżultat se jkun xorta tajjeb mingħajrhom. Kif qed jaraw il-proċess tal-aġin fl-aħħar dejjem irid ikun l-istess. Li inti ittieħ nar qawwi ħalli nassorbu l-likwidi malajr u l-aġina ma ssirinniex iż-żejjed. Dan il-plattaġin ir-riħa tiegħu hija tinħass ħafna li hija Maltija mill-Mediterranja, iktar mill-Maltija,
Il-raħa tal-ħabaq, il-raħa tal-salzett. Naħseb li seħbi Kevin dal-waqt iġi zaħdejja, għax. Għadek kif semmejtni, eżaċċa, għadek nisemmejtni. Għadek xammejtni diħa. Eżaċċa, mejtni, kifu nemmejtni diħa. Dik nisemmejtni diħa, ċali. Li, emmin li fuq jisieċu għet jaffu għedikun jittibu għaj evitom. Tis, iva, iva. Bħal, bħal melħ kif, bħal peperoncino, daw kiva tista, tista tevitom fil-rizulta taħħal, musse jkunu. Però platta ġin minna l-melħ. Għataj jepistess kif se postjew. Għattek Kevin ha sempliċi raġuni li f'dan il-plattaġin tiġanna għanna t-salzett malti. Eżat, eżat. Li uħġan ikun milaħ bisej minna ħatijaw. Bil-fors jinkella ma jizomx, ma jiprezervax u għabba. Bħalma kena ġimma l-oħra kienem l-inċoba. Iva, daw kuma fajt bil-melħ. Għalua ftit zaħira l-lum fajt melħ u għod. U għappartijek li fl-axħar ħanużaw kif il-ġbejna. Għaw ġbejna i daqxej. Għaw fil-fat iġbejna ġbejna ma daħħalix waqt il-proċess tal-. Sen konduħ bija kif. Mela. Huwa plattaġin sabiħ. U l-musin għamel ħanħok il-ġbejna fuq il-plattana. Le mhux ġewwa kif għax ġewwa toqgħod. Ġifieri wara li jsir jitlesta l-proċess biex anke min-naħa tiegħek jieħu dak id-dehra motiv. Għax anke ġewwa kif jekk titfal ġbejna tibda twieħillek ħafna. Eżatt, eżatt, eżatt. Weħillek ma u twieħillek m'hemm, tibda jġebbidlek iżjed, fehmt jekk is-sajjara. Tajjeb. Ħa nippruvaw naqra dan it-tratt min-naħa tiegħek. Kif inhu? Huwa kif plattaġin. Togos tiklu minu hop, s'intende. Minu hop laġin, normalment, xuħed pali. Malti, jieċa ħaġa li titkun tħobbu. Għax mux kulħat, it-salzet malti jihub bost tiklu. Għandawlu kif sippos kifat li ġimma l-ohra u kol. Iva kif, għax nċaqlu ċabsur misu s-signura, ta' mela li kualija. Mela. Proset, proset. Huma platt li tajjibin kif li. It-toma tal. It-toma tal x'ismu t-salzett jinħass ħafna anki li qed jagħti xejra differenti wkoll anki tal-platt partikolari. Eh, huwa u kif għadna kif l-importanti. U anki ġbejna li inti ma t-taħlita f'daqqa. Ma ġas għamit bħala topping fuq. Issa kif tagħmel inti meta tuħu plattaġin titfallu l-parmiġġan fuq. Eżatt, eżatt, eżatt. Topping tiegħu speċi. Hekk titfgħu ġewwa ma tissir imma. Għalijan bħal kulħat t-speċi minnejt t-speċi. Għadna t-najdu għalfejn t-fajta fil-wicċu mux mat-taħlita. Proset ċal, jina n-deġan ta' għamijak iġemad jihra l-programm jihur u ovvjament l-komplement ta' ġunata ta' tajba. Grazie li jihra ċal. Mina unek, neġan n-taqaw bil-programm jihur iġemad jihra l-programm jihur ovvjament misqalija neġan n-izlu għonek, kalaw Malta ovvjament biex anki indu u xaġa tajba anki niprofaw anki ċetti differenti anki f'pajjiż ta' stess ukoll. Il-jihra tajba. Dan il-programm ġi mwassal lilkom grazzi għal Derry Garden Center, Pintonino Restaurant u Makeup Lispersions.